ġirja tajba ma tagħmel ħsara lil ħadd lanqas lid-deputati parlamentari. Dan hekk kif l-erba' filgħodu il-Ministru Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima ġew ġirja tajba mal-istudenti tal-Iskola Primarja Beta l-Mosta waqt it-tnedija tal-inizjattiva The Daily Mail. Din se tkun introdotta fl-iskejjel Maltin u hija mirata biex issik l-attività fiżika li t-tfal jagħmlu ta' kuljum filwaqt li jiżviluppaw imġiba pożittiva ta' saħħa. Ingħad li 24% biss ta' tfal Maltin li għandhom bejn 10 snin u 11 sena jagħmlu issija rakkomandata kuljum ta' attività fiżika moderata jew vigoruża. Dan fil-waqt li sfortunatament 40% ta' tfal Maltin għandhom piżejjed jew ma' obeżi. U għalhekk li nħasset il-ħtieġ li jiżdiedu l-livelli ta' attività bl-iskel joffru post ideali għall-implementazzjoni ta' inizjattivi ġodda. The Daily Mail li bdiet fir-Renju Unit hija faċli biex tkun implementata u tieħu bis-skwarta. Fi kwalunkwe ħin matul il-jum tal-iskola, l-alli ma tieħu l-itfal fil-bitħa biex jiġġogjaw jew jiġru. Ħafna mitfall ikopru mil fi kwarta, filwaqt li oħrajn jieħdu ftit inqas jew ftit iżjed. Dan fil-waqt li ma hemmx bżonn ta' warm-up jew jibdlu fil-pikit. Wara din l-attività fiżika, it-tfal ikunu iktar iffukati u kkonċentrati fil-klassi. Meta mistoqsija, it-tfal qalu li qed jieħdu gost b'din l-inizjattiva għax qed tagħmilhom iktar b'saħħithom kuntenti fl-iskola u tihom waqfa qasira minn perjodi twal bil-qiegħda fil-klassi. The Daily Mail iddaħlet f'Malta tliet xhur ilu b'35 skola diġà issieħbu f'din l-inizjattiva, fejn ma' 6,000 tifel u tifla diġà qed jirċievu kwarta iktar ta' attività fiżika kuljum. L-inizjattiva hija immirata l-iskejjel primarji, iżda diversi skejjel medji u sekondarji diġà introduċewha u saħansitra tista' tkun estiża l-postijiet tax-xogħol.